Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U l-għodwa tajba lil kulħadd li semmija dal-għodu li qegħdin tingħaqdu magħna ħan niċċelebraw din l-Ewkaristija li qiegħda tiġi mxandra minn din il-kappella ta' San Kalċidonju hawnhekk fil-Kurja ġewwa l-Furjana fejn illum it-tabib se jkun fostna isejħilna biex ifejjaqna. Illum se nisimgħu fil-Vanġelu li Ġesu jagħti risposta lil dawk illi ippruvaw jgħadduh biż-żmien. Il għaliex illum sejjaħ lil Mattew lil Levi għal warajh. Ejjew ninaqdu flimkien li xillum il-mulej se jsejjaħ lilna wkoll biex ifejjaqna. U fil-bidu nistidinkom narfu n-nuqqasijiet tagħna. Inti Mallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti r-raj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti Sultan ħanin tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulejat widen għat-talb li tagħna. Għamil li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jsaħħilna inkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti. Il-kelma ta' Alla ħajja u qawwija, taqta' aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Hija tinfet sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu u l-ġogi u l-mudullun u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħħbi għalih, imma kollox u miftuħ għal għajnejn Alla li lilu rridu nagħtu kont. Mela, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smawiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex il-qassis il-kbir li ma jistax jgħader id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra d-dnub. Ħanersqu mela qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja.
flimkien Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-praċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandamenti tal-mulej safi u jdawwa lill-għajnejn flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzju tal-mulej sewwa u msedda għal kollox flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Ħajkunu milquwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi mulej blata tiegħi u feddej tiegħi flimkien. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u nrott il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Il-qari llum huwa mill-Vanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' ħareġ lejn xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u Ġesu qagħad jgħallimhom u għaddej lemaħ lil-Levi tal-few kien bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu ejja warajja. U dak qam u mar warajh. U ġara li kif kien fuq il-mejda fid-dar tiegħu, bosta pubblikani u midinbin għadu madwar il-mejda ta' Ġesu u mad-dixxipli tiegħu. Il għaliex kien hemm ħafna li bdew imorru warajh. Il-kittieba tal-Fariżej kif rawh jiekol mal-midinbin u mal-pubblikani qalu lid-dixxipli tiegħu dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-midinbin? U Ġesu semagħhom u qalilhom: it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma b'saħħithom, iżda il-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ imma lil-midinbin. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej. It-tifgħir lilek Kristu. It-tagħlim tal-Evanġelju inaddafna minn ħtijietna. Xi ftit domandi li xtaqt nistaqsi dalgħodu, pereżempju, meta kienet il-ġurnata li inti ltqajt mal-mulej bis-serjetà? Ġieli ħsibt fuqha. Tgħidlix li fil-magħmudija il għaliex dakinhar tal-magħmudija kienu l-ġenituri tiegħek illi ħaduk biex titgħammed. Ma kienitx mir-rieda tiegħek imma kienet il-fidi tal-ġenituri li rridu jgħadduha lilek meta kont inti għadek żgħir ħafna. U għalhekk illum dalgħodu nixtieq nagħmel din il-mistoqsija kif għamilta anke lili, meta niftakar jien meta huwa dak il-jum jew dik l-esperjenza li vera laqqatni ma' Ġesu u ħadtu bis-serjetà fil-ħajja tiegħi. Pereżempju, naf nies li ltaqgħu ma' Ġesu meta kellhom inċident, meta kienu l-isptar, forsi kienu anke gravi. U kienet hemm it-turning point tal-ħajja tagħhom. Iltaqgħu ma' Ġesu, ħaduh bis-serjetà. Naf oħrajn li anke fiż-żwieġ tagħhom, meta ż-żwieġ beda jmur żmerġ ħażin, meta forsi kienu ħajiddispraw, imma hemmhekk daħal Ġesu fil-ħajja tagħhom
U allura ħajjithom inbidlet, anki jekk iż-żwieġ ma nbidilx. Ma dakinhar kienu l-esperjenza li kienet li ltaqgħu ma' Ġesu fil-ħajja tagħhom. Però l-iktar forsi esperjenza li laqtitni kienet ta' dak iż-żagħżugħ li qed jiskonta sentenza il-ħabs minħabba droga, għaliex kien skjav ta' droga, għamel diversi programmi biex joħroġ minn din l-iskjavitu, però ma rnexxilux. Meta rnexxielu, meta kif jgħidu, jekk ma tagħti spazju lill-Alla fil-ħajja tiegħek li jimla dak il-vojt li għandek fil-qalb tiegħek, il-vojt sa tibqa' timlih b'affarijiet oħrajn. U kien għalhekk li ma rnexxejtx fil-programmi kollha li jiena għamilt biex ninħeles mid-droga. U dana għallimna ħafna għaliex illum il-ġurnata mhux biss huwa clean, nadif, illum il-ġurnata huwa assetiljat u jaħdem ukoll biex jgħin il-dawk li huma maħkumin b'dan il-vizzju ta' droga. U jiena ngħid li dan huwa Levi tal-Vanġelu Mattew illi bl-iskuża li jiġbor it-taxxi kien ibil sebgħu, kien jisraq ukoll u x'ġara. Ġesu kien għaddejjeh, Ġesu jarah, Ġesu iħenn għalih, isejjaħlu u jgħidlu ejja Levi, imxi warajja. U dakinhar dan ir-raġel ġrat xi ħaġa maġika fil-ħajja tiegħu, fil-qalb tiegħu, ħalla kollox mingħajr ma qatt jaħsibha u mar wara Ġesu. Issa fil-Palestina f'dak iż-żminijiet kienu jeżistu żewġ gruppi. Grupp minnhom kienu dawk li osservaw il-liġi fid-dettall, l-osservanti tal-liġi. U dawn kienu jittrattaw il-bqija tas-soċjetà liċ-ċittadini bħala tat-tieni klassi. U allura kienu jiskruplaw jagħmluha magħhom, jiskruplaw jinnegozjaw magħhom u laqqas ma kienu jitħalldu biżwiġijiet ma' daw in-nies. U llum daw in-nies aħna nsejħulhom dawk tamneħirhom imxammar. Tamneħirhom imxammar. U Alla jbierek anki lil Ġesu llum qegħdin narawh jiġġudikaw, qegħdin jitkażaw għax Ġesu waqaf kellem il dan ir-raġel u mhux biss kellmu imma millu stedina biex jimxi warajh. Għaliex? Għax għalihom Mattew kien raġel midneb. Imma Ġesu rid jagħti talima mhux il-Mattew ma lil dawn tamneħirhom imxammar li kienu jissejħu il-Fariżej. U xi weġibhom jgħidilhom it-tabib mhux għall-morda qiegħed, mela għalfejn qegħdin tiskruplaw. L-ar skruplu tafu x'inhu, l-ar marda hija s-supervja u l-egoiżmu. U nimmaġina li ma saqajna kemm fid-djarna, kemm fuq ix-xogħol, kemm fis-soċjetà għandna ħafna minnhom minn daw in-nies ma saqajna. Walakin llum il-kelma li inti qiegħed tisma' minn ġodarek mhijiex b'kombinazzjoni, il-kelma hija għalik. Illum Ġesu għaddej mit-triq tiegħek, avolja qiegħed komdu ġoddar tiegħek fil-home fi qiegħda, imma Ġesu llum sabek. Ġesu llum qed jistiednek u Ġesu llum qed jgħidlek x'se tagħżel. Ir-risposta hija f'idejk. U din is-sena hija sena ta' grazzja offruta lilna mill-Papa Franġisku, hija s-sena tal-ġublew, is-sena tat-tama. Mela qatt hemm tama lik għamilt x'għamilt. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Nistidinkom issa biex flimkien nagħmlu it-talbiet tagħna.
Illum nitolbu sabiex is-saċerdoti u dawk il-persuni kollha li huma ikkonsagrati ikompli jgħixu s-sejħa tagħhom mimlijin ħeġġa ħalli jaqdu lill-oħrajn. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu sabiex min qiegħed imexxi iżomm dejjem quddiem għajnejh il-kelma u l-eżempju ta' Kristu illi ġie fid-dinja mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll illum għall-morda kollha għal dawk li qegħdin isegwu wkoll din l-Ewkaristija mill-isptarijiet u mill-homes ħalli jsibu l-fejqan fl-isem ta' Ġesu il għaliex min għandu biss tiġina s-salvazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll dalgħodu għal kull wieħed u waħda minna nirrealizzaw l-istat li ninsabu fih u din is-sejħa li qed tingħatalna dalgħodu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nistidinkom ħalli f'qalbkom kulħadd jagħmel it-talba personali. U dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Ejjew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier illi jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li aħna nitolbu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. L-aħwa hija ħaġa verament sewwa u xierqa li aħna dalgħodu nġbarna biex niċċelebraw dina l-Ewkaristija. Għad li xejn ma neħtieġu t-tifħir tagħna, imma inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek il-ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni. Għalhekk l-aħwa ejjew ninaqdu mal-anġeli u mal-qaddisin li fis-sema jadurawk u jgħidulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Mulej, inti l-qaddis, inti huwa l-għajn ta' kull dusija. Nitolbu l-barka tiegħek mulej fuq il-ħobs u l-inbit u għamel li jsiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
F'dik il-lejla meta Ġesu kien ser jingħata għalina, ħal ħobs minn fuq il-mejda. Għamel talba ta' ratti l-ħajr, birek, imbagħad qasam, newwilulhom għalilhom ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kla Ġesu ħal-kalċi mimli bl-inbit talab radlek il-ħajr newwilulhom għalilhom ħudu ixorbu minnu l-koll. Dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha u għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. U dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Aħna llum noffrulek dan il-ħobs li jagħti l-ħajja u dan il-kalċi li jsalvana. U biċ-ċokon tagħna rroddulek ħajr għaliex inti qed taqadna flimkien. Permezz tal-Ispiritu Santu li jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja imxerda mad-dinja kollha nitolbu għall-insara ippersegwitati. Nitolbu għall-Papa Franġisku u għall-Arċisqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph. Nitolbu għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-eżiż mejtin tagħna. Daħħalhom quddiemek mulej fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza Marija, mar-raġel ġust tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u mal-Qaddisin illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja u għamel li magħhom aħna infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. L-aħwa miġburin flimkien, ejjew aħna wkoll immorru għand dan it-tabib li jfejjaqna iktar milli fiżikament imma jfejjaqna wkoll spiritwalment. Induru lejh u ngħidulu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek ħlisna mid-deni. U fit-tieba tiegħek atina l-paċi li għandna bżonn fid-dinja ta' madwarna biex inkunu ħilsa mid-dnub, imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. U l-mulej Ġesu lill-Apostli jgħidilhom ejjew għandi intom li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Illum mulej niġu għandek u ngħidulek tħares lejn it-toqol ta' dnub tagħna
maħares lej il-fidi ċkejkna tagħna. Għatina s-silim u l-għaqda li inti trid fina, inti li tajx u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew issa bħall-aħwa nagħtu il-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Paċi. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ekkuti dan huwa Ġesu, dan huwa l-mistieden speċjali, dan huwa dak il wedna il-maħfra tad-dnubiet. Ħin jien aħna li ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu u Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li aħna naqduk kif jixraq billi aħna ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Il-Kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni
kon bilaċis ejtuni na ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħinina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar il-Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ. Sidna Marija marit iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ. Ġesu twieled fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġesu twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju bis-sirna. Li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat talb tagħna Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħams misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu, wara 3 ijiem sabeħ fit-tempju mad-dutturi. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina l-inti omna lik ismat talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa, ta' matana slima lik, lilek ingħajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva, lilek nittniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lilna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġine Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisom Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bila xeb teba. Itlob għalina. Om li tistħoq imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Riżarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, inkunu tassew meħlusa mid-dwejja ta' issa u ingawdu l-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. It-trażżis fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp. Silem għalik ħarries tal-feddej. Slim għalik tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Fik Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Għajlanna l-grazzja, il-ħniena u l-faraġ
u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martiri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Gbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġin Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġili u l-qaddisin kollha tiegħu.